Minkejja li ilhom għal 26 sena mingħajr kuntatt, grupp ta' ħbieb tal-iskola reġgħu jingħaqdu hekk kif saru jafu li wieħed minnhom marat serjament. Sfortunatament dawn is-47 ħbieb saru jafu li seħibhom marat b'tumur f'post delikat f'moħħu, għaldaqstant jirrikjedi kura partikolari li jipprovduta barra minn Malta u għalhekk hemm bżonn ta' għajnuna biex ittaffija l-ispiża finanzjarja. Gianfranco Stellini, wieħed mill-grupp ta' ħbieb li kienu jattendu l-Kulleġġ St. Edwards, spjega kif kollox beda minn grupp fuq WhatsApp. Daqs ġimagħtejn ilu sirna nafu li wieħed mill-klassi tagħna li laqqasu f'dan il-grupp, ġifieri inna ma narawh 26 sena minn 1992 li da għandu marda serja. F'kemm ili ngħidlek daqqa waħda speċi ta' ingħaqadna biex nibdew nagħmlu preparamenti biex naraw x'nagħmlu biex ngħinuh. Saħansitra huma stess u l-familjari tal-ħabib tagħhom fil-bżonn baqgħu mistaġba kif minkejja li għaddew 26 sena u kulħadd mexa għal triqtu, din is-sitwazzjoni reġgħet taqdet lil dawn il-ħbieb antiki fil-mument ta' bżonn, kif spjega Fabian Vella. Li staġibt jiena kif mhux wieħed persuna waħed biss inna ma naraw ftit minna inna ma nintaqgħu. Konna tlifna kuntatt minn xulxin illum il-ħajja maġla. Inqadna tramite dal-grupp mad-dinja kollha. Kellna ħbieb li qegħdin l-Amerika, ħbieb li qegħdin Nigeria, ħbieb li qegħdin l-Ingilterra, ċina wkoll. U ħafna barrin ukoll li xorta qegħdin Malta. U last week meta ntqajna naħseb minn dal-47 naħseb konna 40 ruħu xek ġan. 40 ruħu meta nqadna. Fejbdejna aħna l-fundraising bej il-ħbieb. Iżda minkejja s-sapport morali hemm bżonn l-għajnuna finanzjarja għal din l-operazzjoni delikata. Għandna bżonn 75,000 euro. Sissa f'temp ta' ġimagħtej diġà ġbarna 32,000 euro bejn il-ħbieb u l-familji tagħna. Għamilna speċi ta' irkan żgħir bejnietna pereżempju minnu pittur minna għamil l-irkan ta' xi pittura u affarijiet oħrajn. Minkejja din is-somma sabiħa f'temp qasir jonqos ħafna aktar u għalhekk dan il-grupp ta' ħbieb se jkun qed jorganizza diversi attivitajiet sabiex jilħaq is-somma finali u jilħqu l-għana ħari tagħhom. Aħna da mhux għall-grazzi, mhux imma kemm nixtieq li dal-ħabib tagħna ifiq u nerġgħu naraħmana. U nerġgħu naraħmana, ġifieri dak hu l-għan ta' kollox. Biex wieħed jgħin f'din il-kawża ġusta wieħed jista' jidħol fis-sit gogetfunding.com u tfittex għal kampanja 47 Classmates.